Frank Camilleri li jiddeskrivi lilu nnifsu bħala direttur ta' kumpanija kiteb opinjoni fil-Malta Today taħt it-titlu l-għażla ħarxa tal-PN, irrelevanza jew ċans ta' tama. Hawn fejn jagħti jifhem li m'hemmx wisq għażla u li t-tesserati għandhom jivvotaw lil Delija għax Borġ mhux wisq aħjar. Camilleri jgħid li t-telliqat mexxija tal-Partit Nazzjonalista turi għal darb'oħra li anke fi żminijiet estremi il-PN ma jistax jingħaqad u jippreżenta front komuni biex jiffaċċja l-għadu politiku tiegħu, għadu li skont il-kanvażer ta' Delija u l-Partit Laburista u li qed jinbidel f'monstru ta' abbuż demokratiku. Camilleri jkompli li minnaħa waħda għandna novizza assolut, Elix Borġ, li qatt m'għamel xi impatt politiku la fil-Parlament u lanqas barra minnu. Qed jippreżenta lilu nnifsu bħala soluzzjoni għal malesser li jinsab fih bħalissa l-PN. Minnaħa l-oħra għandna lil Adrian Delija li rnexxielu jmexxi bejn l-2017 u l-2020 u li sar veteran matul dawn l-aħħar 5 snin. Unsista li s-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista hi komparabbli ma' ajruplan, fejn f'daqqa waħda l-pilota jabbanduna r-responsabilità tiegħu f'idejn min lest jieħu r-riskju. Imbagħad għadda biex fetaħ attakk fuq Elix Borġ billi qal li ma nistax nifhem li xi ħadd novizz fil-politika jista' jippreżenta lilu nnifsu għal possibilment elezzjoni għal rwol ta' tmexxija. Hi ħaġa li ma tarax għal żmien twil u tista' twassal biss għal konklużjoni waħda. Tfixkil qawwi għall Partit Nazzjonalista fil-voti. Kieku dan kellu jiġri l-Partit Nazzjonalista se jispiċċa fl-irrelevanza politika għall-20 sena li ġejjin. Dwar Adrian Delija Camilleri qal li għandi d-dubji tiegħi jekk kontx nażlu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kieku ċ-ċirkostanzi kienu differenti. Delija jidher li jonqsu laqal politiku u mhux rar juri inġenwinità politika u l-isforzi tiegħu biex jinkludi ġurnalisti laburisti għall-intervista. S'issa missu tagħlem li ma jiswa xejn li toffri daqqatit ta' ħbiberija lill-avversarju politiku li eventwalment se jkun qed jitħaq bik. Camilleri temm l-artiklu bitwissija lit-tesserati nazzjonalisti. It-tesserati tal-Partit Nazzjonalista qed jilagħbu logħba perikoluża jekk ma jaħsbux sew dwar l-għażla tagħhom, logħba li tista' tfisser li l-Partit Nazzjonalista jsir irrelevanti.